Il-membru parlamentari Ewropew tal-Partit Nazzjonalista Francis Zammid-Dimek qed jaħdem biex fisem il-Partit Popolari Ewropew jagħti d-dinjità tax-xogħol lil kull ħaddiem Malti. Dan qalu f'laqgħa ta' konsultazzjoni ma' min involut direttament fid-dinja tax-xogħol. Bħala rapporter, Zammid-Dimek qed jaħdem fuq proposti u rakkomandazzjonijiet dwar numru ta' suġġetti li jolqtu d-dinja tax-xogħol. Fosthom il-perjodu ta' probation, il-possibilità li wieħed ikun jista' jagħmel aktar minn xogħol wieħed fl-istess waqt u kwistjonijiet marbuta mal-ħinijiet tax-xogħol u t-taħriġ. It-tnejn huwa organizza laqgħa mal-unions li jirrappreżentaw lil ħaddiema u min iħaddem biex eventwalment ikun jista' jressaq l-emendi meħtieġa għad-direttiva fuq livell Ewropew. L-Ewroparlamentari Francis Zammid-Dimek spjega li din id-direttiva tisħaq fuq l-importanza li jitjiebu l-kundizzjonijiet tal-ħaddiema Ewropej. Qal li l-ħaddiema għandhom ikollhom aktar trasparenza u informazzjoni dwar il-kundizzjonijiet tagħhom. Fost ir-regoli li għandhom ikunu iktar ċari huma min jaħdem fuq bażi part-time, il-kwistjoni ta' min għandu jħallas għal taħriġ li jingħata fuq il-post tax-xogħol, il-ħtieġa li dejjem isiru kuntratti tax-xogħol u l-kundizzjonijiet tax-xogħol u l-pagi tal-ħaddiema, speċjalment dawk li jagħmlu l-istess xogħol. Zammid-Dimek issa ħajkun qed jippreżenta dawn il-proposti din il-ġimgħa stess fil-Parlament Ewropew.